Għaddew 60 jum minn meta l-Partit Nazzjonalista ippreżenta denunzja lil kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà sabiex jieħu azzjoni u jinvestiga dak kien żvelat fil-qorti b'rabta mad-deal skandaluż ta' tl-esparijiet. Iżda sa issa kien hemm biss skitt totali min-naħa tal-Kummissarju. Fid-dawl ta' dan kollu s-sibt filgħodu l-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista waħħa l-banner mal-grada tad-depot tal-Pulizija fil-Furjana. Il-banner juri l-Kummissarju tal-Pulizija li libes piġama u barnuża bil-kliem Wakey Wakey Sur Kummissarju. Messaġġ ċar lill-Kummissarju sabiex jieħu azzjoni immedjata dwar il-każ tal-beħ ta' tl-esparijiet ta' St. Luke's, Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. L-MZPN qalet li n-nuqqas ta' azzjoni fil-konfront ta' diversi każijiet tal-legata korruzzjoni fih dan il-Gvern Laburista jidher li saret l-ordni tal-ġurnata. Saħqet li minkejja sentenza tal-qorti ftit xhur ilu li ddeskriviet il-kuntratt tal-Vaitis u Stewart bħala frodat, minkejja diversi rapporti fuq il-medja fl-aħħar xhur, minkejja denunzja ppreżentata mill-membri tal-Oppożizzjoni, xorta l-Kummissarju tal-Pulizija għadu maħa l-ebda azzjoni biex minseraq lil pajjiżna iħallas għal emilu. L-MZPN teżiġi li f'pajjiż demokratiku fejn l-istituzzjonijiet jiffunzjonaw kif xieraq huwa d-dover tal-Kummissarju li jinvestiga kwalinkwe suspett ta' korruzzjoni. Propju fit-8 ta' Mejju li għadda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek flimkien mad-deputat Adrian Delija ippreżentaw denunzja biex il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà jinvestiga lil dawk kollha involuti fid-deal skandaluż tal-beħ ta' tl-esparijiet lil Vaitis u Stewart. F'kawża li kien fetaħ propju d-deputat Nazzjonalista Adrian Delija li mħallef Francesco De Pasquale fil-qorti kien iddikjara fraudolenti u nul il-ftehim li għamel Gvern Laburista ma' Vaitis u Stewart biex jipprivatizza t-esparijiet. Dakinhar il-qorti kostituzzjonali ordnat li l-esparijiet jerġgħu jingħataw lura lill-poplu Malti Wawċi. Il-qorti kienet ikkonkludiet ukoll li dak li kien miftiem ma ġiex onorat u x-xogħol li kellu jsir baqa' ma sarx. Il-Prim Ministru Robert Sabella huwa l-uniku persuna li jista' jiftaħ kawża l-qorti kontra Vaitis u Stewart biex dawn jagħtu lura il-flus li nsterqu lill-poplu Malti, total ta' aktar minn 400 miljun euro. Iżda sal-ġurnata tal-lum Abela għadu qed jirreżisti milli jiftaħ din il-kawża.